Senjurin, semilkom nil-akom għal-program flusek. Illum ser nibdew billi nitkelmu fuq il-riskju fl-investiment fu il ma Mikallef u jittini partin bat ser nitkelmu ma ġezmin mitzi dwar l-andament ta' diversi tipi ta' investimenti ma tull l-sena li waslet biex t-spicċa. Ser għaddu biex niltaqaw ma Rijana Mikallef sabiex nitkelmu fuq il-riskju fuq l-investiment. Il Rijana, nsellim lek. nil -e program Grazie. Kjana il-riskju, għafna nisja u l-investimenti, kif s-semmi investimenti għajdu melem il-riskju. Xinu forsi biex naftu naqra definizjoni ta' riskju u l-investimenti ġorru il-riskju? Ifimni, il-riskju insibuħ f'kollox, dan u element ta' ċertezza il-riskju li nita' u mijaw f'kull ħaġa li namlu kull-jum. E, meta tmur il-xol, meta as-sewqan, ġiviri għandek probabilta ta' avveniment li jistajkun kem pozittif, kifu kol negattiv, pero ovvja men sejġib ċertu konsegwenzi miħaw. Ta' kifet nejdu sammiet il-sewqan, e, mandek il-riskju li għaflek il-karotza jew li għal-ħars għattahbad. ġiviri mm -hmm. e, għandek konsegwenza li jinti tista seri forsi, jiviri, bl-istess mod għandek ir-riskju fl-investimenti. E, pero huwa sta l-individu għall-investitur li jara x'riski les li jieħu, ġiviri e, jara l-karatteristiċi tiegħu u l-profil tiegħu biex ovjament ma jieħux iktar riskju milli għandu mm -hmm. huwa. E, Ġifieri fid-dinja tal-investimenti hija l-istess ħaġa m'hemm differenti. E, Hemm fatturi li wieħed għandu jqis, hemm riski li għandu wieħed jikkonsidra, huwa importanti li kull investitur jifhem ir-riskju tal-investiment li diħela għalih. Jġieri, ir jara ma rhux bis biss bħala deterrent għall-investiment. Imma pala neċessita sa ċertu punt biex inti ovvjament jagħmel -ja liħ minn fuq l-investiment tiegħu. Il-ġestjoni ta' riskju imbat neqilbu fuq għaxaħna t-nejdu għem il-riskju, pero għem mod kif il ukoll koll il-riskju. E, Il-ġestjoni jgħan il-prattika li jenti toħroġ metodi, jew bi proċessi, jgħu kontrolli biex jenti t-naqqas dak il-riskju. Njieġonġi, eżempju, tas-sewqan li mm huwa -hmm. ta, ta' kol jum Inti ti prova s bil-galbu, ti prova til-bessi s-sid-belt jow tamil għamil ta manutenzjoni, l-karotza biex dejjem t tnaqas, dejjem dajem ħajbqem, pero ti prova timmit għagħftit. Iġi veri dawk il kumpaniji jew investituri li ħajidentifikaw, fi sens, xistajmurħazin, ħajjavalwaw kif jistaw jikrejaw dawn il-strategiju, il-metodi biex jenaqsu riskju, dajem ħajkollom, ħajkunu one step ahead, d biex. Em, inaqsu il-telf taħħom u l-kost taħħom b-mott effettif. <imit> Is-sett dinja tal-investiment, hemm u ma' il-riski li investitu jistajin jintaqa' fil-investiment? Riski jem variġ veri jem il-riski tal-likwidita, il-riski tas-suq, pero aħna normalment nik-kategorizzawum fil-tnejn li huma dak il-riski il li għajndulu sistematiku, li huwa riski li nafuħna tas-suq, u jem ta il-riski li muħiġ sistematiku li għanbat pala riskju speċifiku il-riskju sistematiku u dak li jolqot l-industri kolla jow l-assi kolla, xuwa uwa kifet nejdu il-riskju tasuq għallura uwa marbut ma fatturi tassu pal e, politika, fatturi soċjali, mm. rati tal-kambju, rati tal-imax, tal-banek, iġviri dak ħaj pat l-kullħat u mux ħajkun kun jistaj naqqaz bid-diversifikazzjoni, ġiviri, sempliciment għax inti diversifika u tqassam l-investimenti mm -hmm. tijak differenti, mux neċessarjament sarit naqsu. Emmu mbatu kol dak li najdullu riskju speċifiku. Da, kif jajt li semmu għa speċifiku għal ċertu industri, jew speċifiku għal ċertu kumpaniji, li jinti dan tal mot li t diferzifika, tkun tista tnaqqas il-riskju tijak. Pal meta najdu għahna kumpanija tuħroċ fuq strike. Jek kinti investiti dik il-kumpanija, ovvjament il-valur tijak jaff ħatara tnaqqis fieħ, pero jek għat tkun qassamt tu l-industri differenti, manduċ daqse kien pat tag bi Issa l-attitudni ta' investitori differenti lejn il-riskju d-varja naħseb, kif xtajdinna xtajdin naħdu? Iva, kif semmejtu kol, da' kull-wihet, kull-individu ġiviri għandu l karatteristiċi tijaw, ġiviri l-level ta' kem jixtieħu riskju, ġiviri d-dajem diffiċ li t kull investitur separat. Pero aħna normalment nikategorizzawom fit-lieta għandek l-investitur li huwa konservattiv u kawt, iġifiri ikun jinvesti b'tali mod li ikun irrid prezerva l-kapital ma jdaħħal ftit tul. Mm -hmm. Allura normalment imur lek għal bonds bħala assi. E, min si bumbat l-oppost ta' dak l-investitur li huwa l-investitur aggressiv fej kunu professjonisti jafu jinvestu, jafu fix, jirridu jinvestu ma e, u um, għaw jekko imurru lek iktar l-liqsma li flok jipreservaw il-kapital ikonu jiridu ma jikabruħ bħala kapital, mux ma jikonu jiridu tħul mil-preservazzjoni. Issi pun batu kol l-investitur bilanċjat li jikon jixtiq itriq ta' nofs ġviri jikon jixtiq jipreserva il-kapital tijaw, bnaqra tħul, però flistess hien jikon jixtiq il-kabbar il-kapital. U ovvjament jikon l taħlita ta' bonds u isma varji. U jizzit f-sit riskju Jizzit f-sit riskju ezzat. Um, Issa, meta għet jissemmi bonz u isma. Um, xinu ma jriski assoċjati ma dawn il-bonz u l-isma? Mela, tajab li nifmu l-ewel xinu ma biex nkun nistaw u koll niftħu fuq il-riskju taħħom. Mela, il-bonz jirreferu għal-self ta' fondi bazikament li kumpanija um, privata jo um, entita statali tottieni mill pubbliku in ġenerali, ġiviri minn din il-kumpanija jow l-entita statali, tobbliga ruħa li tirritorna dak self bizmien definit, ġiviri, u stipulat minn qabel u bċertu imax assoċat maħħa, l lew riskju principali li naraw i li Once li dak il-bondi matura, inti il-kumpanija setkun tkun kapaċi tonora l obligu taħħa il-li tirritorna il-self flimkien ma li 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 tkun wedet. E, Apparti da riskju kol naraw riskju jihur ta r rati ta interessi Iġviri nafu li irrati tal interessi la darba jizdiedu inti l-varu tar-bondi okay. ser jonqos. Iġifiri dakwa. Nispiega il miżin Il-mizien, eżat. dajemem dak il-reverse alignment u ovvjament u għariskju meta t-investi f-bonds. Meta nduru għal-lisma dawnu ma ovvjament jirreferu għal-sem f-kumpanija, ġifiri xiri ta' kumpanija, inti għandek sem biex tara li jekk il-kumpanija sejra tajjeb, inti ovvjament il-valur ta' l isma se sej u jekk se tkun sejra tajjeb se jitqasmu kol xie dividends. Iġiviri mm -hmm. jandek upside tajjeb. Pero minnaħal għal jekk um, il-valur tal-isma tal tijak jistaw jinżlu anka bin qasmin kemmin titkun ġtrajtom mm -hmm. iġiviri jekk jittitħabbar xie aħbar negativu fuq il-kumpanija ħatara l-valur nizil. Iġiviri mm -hmm. um, minn dakillat l-isma jittijisu bħala iktar volatili u iktar... Riskjużi mill bonds, ovvjament għax għandek li maħx li muħx garantij tukol. issa investitur, meta taħġi biex investi lurax x'mistoqsijiet għandu jisaqsi li l-un nifsu biex għabel juhud deċizjoni. Iwa, importanti li għabel investi l-investitur ikun jaf il-profil tijaw xinu. Iġi viri kifet għabel il-karattru tijaw, jekku iċu għet li jħob sogra, jekku iċu li lebel force. fors għandi um, l-flus, garantiti, daw kum ma ċertu mistoqsijiet li jirti staqsi per eżempju, um, għalfejn jiet jinvesti. Għandu xijan partikolari u um, għal pensjoni li jja long term, jja jirti somma ta' flus zera biex forsi jixi xaħġa partikolari. Iġviri, dejjem jem jirti staqsi lan għal xixinu, għax ovvjament, jem ċerti tipi ta' investimenti diversi għal lan differenti. Mm -hmm. Mm -hmm x-riturn għet jistenna semmejt li tista' nti t l-kapital tijak jew t-kabbar il-kapital, dviħt t-deċiedin t-iwkoll għallim għalat set-mur. jaffet tip ta' assi li se t-investi fi jom. Ser jix sa' siwkoll kem jinvesti u kem jista jinvesti, għax ċertu investimenti għandhom il-minimu li se investi fi u jaff ma tkunx tista ti kwalifika għal dak il-min. Mo, eżempju, mux dejem kem inti tishti t-investi għasaj somma li kollok ti hudda ċizjoni accordingly. Ekku. Iri ti xinu l-oġettif tal-investiment? Iġviri, jekk għandu tir f-moħu u investiment f-moħu. l investitoru u kol li jaqbel il profil ti jaw madak l-investiment u jriti kol jisaqsi riskju l-est li jihu. Grazie għafna ta' dik l-informazzjoni li tajtna ħna na' nifqu għawnek għal-ċtit minuti għal-reklami ibqaw